Fil-kurituri tad-Dar Ċentrali u fost il-Kumitati Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista jiżistu dubji serji dwar is-somma tal-flus miġbura waqt il-maratona ġbir ta' fondi ta' ġimgħa ilu. Żvela dan The Malta Independent on Sunday li tajt kif sorsi tagħha fil-Partit Nazzjonalista iwrew id-diżappunt tagħhom għal fatt li kien hemm membri parlamentari ewlenin illi ma taw l-ebda kontribut u saħansitra qastaw donazzjoni f'din il-maratona. Minnaħa l-oħra tqajmu mistoqsijiet serji dwar donazzjonijiet kbar ta' nies bħal Clyde Pooley, Robert Arrigo u Pierre Portelli. Donazzjonijiet li waħidhom qabżu l-200,000 euro. Però esponenti tal-Partit Nazzjonalista meta mistoqsija mill-Independent ċaħdu milli jagħtu dettalji dwar minn fejn ġew dawn il-flus illi lejn l-aħħar tal-maratona taw imbuttatura tajba lill-ammont miġbur. Il-Gazzetta tenniet li kien il-paniku li ħakem lid diriġenti tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar ġimgħat u l-fatt li l-partit ma għamilx attivitajiet ta' fundraising minn wara l-elezzjoni illi wassal għal bżonn li tinġabar somma straordinarja. Minnaħa taħħa l-Gazzetta kulħadd żvelat kif bil-kontra tal-jsir is-soltu numru ġmielu ta' lokalitajiet Awċin ibbojkottjaw il-ġbir ta' fondi. Jidher li l-kumitati f'dawn il-lokalitajiet illi tul is-sajf appoġġjaw bis-sħieħ lil Chris Sajt għadhom mhux qed iħossuhom komdi jaħdmu ma' tmexxija Adrian Delija u n-nies ta' madwaru. Messaġġ li jidher li wasal b'mod ċar għaliex filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kellu falliment mis-somma miġbura mill-Awċin, il-Partit Laburista kompla jżid sostanzjalment is-somma minn Għawdex. Il-kulħadd bħall-Independent tajt li fost l-attivisti u ċriki fid-Dar Ċentrali għadu ma ġiex ippreżentat rendikont tal-flus miġbura mill-ġbir ta' fondi u l-maratona bħalma kien isir qabel. Iżda l-mażulin ta' Adrian Delija, Clyde Pooley, Robert Arrigo u Pierre Portelli iddeċidew li jżommu r-rendikont taħt il-kontroll tagħhom biss.